Għal-Prim Ministru Roberta Bela u l-pija ta' sħabu kollox business as usual fil-pajjiż ma' nebda kriżi. Is-sibt filgħodu l-għada li Chris Ferner rriżenja minn deputat Prim Ministru Ministru wara l-akkużi li qed ħabat wiċċu magħhom brabta mill-inkjesta Vitals ġiet imsejħa laqa urġenti tal-Grupp Parlamentari Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali fil-Ħamrun bin-narrattiva tad-deputati tibqa' ftit jew wisq ugwali. Min jattakka lil ġudikatura. Kulħadd huwa soġġett għal kritika. Tikkondannhom l-attakki fuq Tgħidu li nies ma jafdawx il-qrati. Fit-8 ta' Ġunju nkomplu Ma mhux fuq 8 ta' Ġunju għad insaqsiki. Fit-8 ta' Ġunju nkomplu Tattakkaw Malta. Qed takkużaw lin-nies, jien anzi bil-rispett kollu ta' naħseb li hija tal-mistħija fil-fatt. Li mhux sew li n-nies qed jgħidulhom ma jafdawx il-qrati. Le, aħna qegħdin iffokati propju għal l-elezzjonijiet li għandna fit-8 ta' Ġunju li ġej. Min jgħid li fil-pajjiż m'hawnx kriżi, kif se solvu din il-kriżi? Kriżi. Il-kriżi ma taħsibx li għandna kriżi. Taħsblu kriżi? Deputat Prim Ministru. Aħna tranquilli. Il-kriżi ħaj jiddeċidi l-poplu fit-8 ta' Ġunju li ġejn. Il-kelma kriżi hija xi ħaġa li tivvintaw. Pajjiż mhux qiegħed fi kriżi, mhu tkellem man-nies. U min surrealment ma jgħid assolutament xejn. Tinkwitak is-sitwazzjoni preżenti fil-pajjiż. Aħna niġu għaw biex nagħmlu differenza fil-ħajja tal-Maltilawċin. Kif se solvu din il-kriżi? Nkomplu naħdmu. Taqbel il-medja parti mill-establishment. Issa naraw. Taqbel jew le? Ħalluna naħdmu. Taħseb li Edward Cicluna għandu jagħmel bħal Chris Ferner jirreżenja? M'għandix kummenti x'nagħtik. Qabel il-laqa, il-Prim Ministru Roberta Bela s-sokta jgħid li għad għandu fiduċja fi Chris Ferner tant il minkejja kollox se jibqa' jokkupa l-kariga ta' deputat mexej tal-Labor għall-affarijiet tal-Parlament u baqa' jinsisti li Edward Cicluna se jibqa' jokkupa l-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali da żgur li kellimtu. Bħal kif kellimt il-Chris Fern lil dak kollha li ħadmu biex b'mod lejali dal-pajjiż seta' mhux biss jaffronta dak l-isfidi ma joħroġ minnhom fi żmien rekord se nkun qed intih l-appoġġ tiegħi. Mistoqsi kif se jsolvi din il-kriżi li l-Gvern tal-Labor xeħet li l-pajjiż fiha huwa farfara fuq in-nies u sostna illi l-poplu għandu jiġġudika. Kif se solvi din il-kriżi, Prim Ministru? Fit-8 ta' Ġunju l-poplu Malti għandu deċiżjoni ċara ħafna qudiemu. Dan fil-waqt illi sostna li l-pajjiż se jibqa' mingħajr deputat Prim Ministru għal tal-inqas 5 ġimgħat oħra. Deputat Prim Ministru nsejħilha. Dik hija diskussjoni illi nagħmluha wara 8 ta' Ġunju. Mistoqsi b'mod ripetut mill-ġurnalisti preżenti dwar l-attakk u l-intimidazzjoni li affaċċat ġurnalista ta' Newsbook mill-uffiċjal tal-Gvern u ex-Segretarju Ġenerali tal-Labor Jason McAuliffe qabel naqas milli jikkundannah. Ma kien hemm ebda forma ta' intimidazzjoni, assolutament mela l-intimidazzjoni il-Partit Nazzjonalista skont min jagħmilha. Ftit wara fit-tmiem il-laqgħa l-ex-Deputat Prim Ministru Chris Ferner saħaq illi kellu jagħmel għamlu fil-waqt li skarta l-kollox lill-ex-Ministru Cicluna. Jiena seren li innoċenti 100%. Niftlob illi il-kawża tinstab kemm jista' jkun malax m'għandu xejn. Illi l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali għandu jieħu responsabilità. Fil-waqt li Roberta Bela minflok indirizza lil poplu b'mod statali kif mistenni minn Prim Ministru dwar kif se joħroġ lil pajjiż minn din il-kriżi għat-tieni jum konsekuttiv attakka b'narrattiva partiġana. Kif se solvu din il-kriżi li kienet il-pajjiż? Hija kriżi. U vera kriżi kollok kap tal-Partit Nazzjonalista li huwa Bernard Grech. U minkejja din il-laqa il-poplu għadu mixħud f'baħar ta' mistoqsijiet. Bl-unika ħaġa ċerta hi illi il-Prim Ministru Roberta Bela qed jaġixxi bħala il-mexxej tal-Labor u mhux ta' kulħadd. B'attakki kontinwi fuq it-timeline tal-inkjesta, attakki fuq il-ġurnalisti, filwaqt li jibqa' jinjora b'mod kategoriku l-appelli tal-istituzzjonijiet, l-NGOs u l-akademiċi.